Is-sena li għaddiet ġew Malta iktar minn 600,000 passiġġier permezz ta' cruise liner biex meta mqabbel mal-2014 in-numru ta' passiġġieri żdied b'27.3%. Żieda deskritta minn operaturi fil-qasam turistiku bħala waħda fenomenali. Il-maġġoranza tal-passiġġieri kienu ġejjin mis-suq Ewropew b'75% huma residenti ta' pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Kienu 307 il-cruise liners li daħlu fil-portijiet Maltin, b'medja ta' 1955 passiġġier fuq kull bastiment. L-ikbar tkabbir kien mis-suq Taljan u Spanjol li żdiedu biktar minn 35,000 u 18,000 rispettivament, filwaqt li l-iktar suq popolari baqa' dak Ġermaniż. Lilin mill-Ewropa l-iktar li ġew passiġġieri fuq bastiment kien mill-Istati Uniti u wara l-Awstralja. L-istatistika tinforza l-idea li vjaġġ fuq bastiment tal-passiġġieri huwa mfittex minn persuni ta' ċertità. Bl-ikbar ammont ta' passiġġieri, 220,000, għandhom bejn 60 u 79 sena. Dawn kienu segwiti minn passiġġieri fl-età bejn 40 u 95 sena li ammontaw għal iktar minn 169,000.